Għawdex inħasad bil-mewta traġika ta' Christine Gauci, Bugħaddasa ta' 35 sena mir-Rabat Għawdex, li kienet ukoll soldat tal-Forzi Armati ta' Malta. Gauci tilfet ħajjitha waqt li kienet qed todos fl-inħawi ta' Mġarr Ix-Xini ma' persuna oħra. Il-Pulizija u anke l-Forzi Armati ta' Malta kienu fuq il-post tal-ħabta tal-10:30 biex jagħtu l-għajnuna meħtieġa. Iżda sfortunatament il-mara ġiet iċċertifikata mejta fuq il-post. Fil-fatt dawk li taw l-ewwel għajnuna qalu li sfortunatament ma rnexxilhomx isalvaw lil-mara, anke jekk fil-passat salvaw ħafna persuni. Christine Gauci hija bint il-kandidata laburista għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew li għaddiet, Mary Gauci, li ngħatat l-aħbar mill-Pulizija waqt li kienet it-Tokk tar-Rabat għall-attività politika tal-Prim Ministru Robert Abela. Fuq il-medja soċjali bosta qraba, ħbieb u kollegi ta' Christine Gauci esprimew dieqa għal din it-traċedja. Gauci kienet deskritta bħala mara ta' ħafna kwalitajiet b'imħabba partikolari għal muturi u l-mużika. Hija anke kienet ħarġet mal-Armata Ingliża u saħansitra servit fl-Afganistan fejn ingħatat midalja tas-servizz militari tagħha. Hija kienet taħdem ukoll fl-Explosive Ordnance Department. Hija kienet ukoll attiva wkoll fiċ-ċelebrazzjonijiet tal-festi ta' San George tar-Rabat Għawdex fejn kienet ukoll bandista mas-soċjetà fil-Armonika La Stella. Fuq il-paġna tagħha ta' Facebook is-soċjetà qalet li tinsab fluttu. Fuq il-medja soċjali wkoll il-Ministru għall-Internu s-Sigurtà Nazzjonali, Bajrin Kamilleri, offra l-kondoljanzi tiegħu lill-qraba. L-Ewroparlamentari u ħabiba tagħha Josiane Cutajar qalet li tinsab bla kliem għal din l-aħbar traġika. Il-Christine nafa bħala żagħżugħa Gawċija nafa wkoll mix-xogħol tagħha fl-Armata ta' Malta fejn konna tkellimna l-ewwel darba fuq każ iżda eventwalment ukoll intqajna fil-festa tan-Nadul niftakar qisu l-bieraħ fil-Marċ fejn kellna diskussjoni li mill-ewwel il-persuna għalkemm qatt ma dejjem kont inkellem qabel bit-telefon la darba rajta mill-ewwel sirna ħbieb faċilment. Intant dwar il-każ infetħet inkjesta immexxija mill-Maġistrat Bridget Sultana li ħatret bosta esperti biex jgħinuha fl-investigazzjoni. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.